Fi kliem l-Arċisqof Charles Scicluna, il-karru li sar fuqu mhuwiex satira. Tassoċja l-Arċisqof mal-abbuż ta' tfal ma naħsibx li hija satira, imma sempliċement tfin tat-tajn. Jiena naħseb li wieħed irid tfih tat-tajn, jiena naħseb irid wieħed jiddistingwi meta l-arti ma tibqax espressjoni ta' satira, imma ssir sempliċement mezz kif inti titfa' t-tajn. L-Arċisqof għamel din l-istqarrija waqt intervista fuq ir-radju 103 fid-dawl tal-kontroversja li kien hemm fl-aħħar jiem dwar karru satiriku li ma tħallix jipparteċipa fil-karnival ta' din is-sena. B'ton sarkastiku l-Arċisqof saqsa jekk fil-karnival ta' din is-sena u se jkun hemm satira relatata ma' stejjer kurrenti li smajna bihom f'dawn l-aħħar ġimgħat. Inkun kurjuż nara jekk hemmx jekk hemm xi karrijiet sponsorizzati minn xi arloġġi speċifiċi jew nkella brands partikolari ta' mbit. Fost diversi temi oħra huwa tkellem fuq l-immigranti u d-batija li qed jgħaddu minnha speċjalment fuq il-post tax-xogħol. Sostna li peress li pajjiżna jinsab fil-periferija tal-Ewropa qed jaffaċċja sfida kbira meta qed ikollu jilqa' gruppi ta' immigranti. L-Arċisqof qal li l-Knisja Maltija għandha ħafna sfidi fosthom il-fatt li rridu nresqu iktar nies lejn il-Knisja. Huwa sostna li hemm bżonn li kulħadd jagħmel ħiltu sabiex il-messaġġ tal-Knisja jasal għand kulħadd b'mod rispettuż. Huwa saħaq li lil pajjiżna hemm bżonn nagħtuh sinjali konkreti ta' tama u għalhekk li meta l-Knisja tikkritika tagħmel hekk għax trid il-ġid għal pajjiżna.